It-2 ta' Marzu, ġurnata traġika. L-ewwel imut Daryl Aloisio ta' 36 sena wara inċident bil-mutur waqt li ftit iktar tard f'inċident ieħor tmut Jessica Mikallef ta' 22 sena. Ftit aktar minn 10 sigħat wara d-disgrazzja li ħallit lil Jessica Mikallef bla ħajja f'inċident ta' traffiku, is-sieħeb tagħha Daniel Mizzi rrakkonta li nofsija qabel kienu qed jitkellmu dwar il-ġejjieni tagħhom flimkien. Jessica tilfet ħajjitha l-ħabta tas 2.5 wara li allagatament fetħet il-bieba tal-karozza li kien qed isuq Mizzi u qabżet minna, bil-konsegwenza li ġarbet xi ġrieħi fi triq Binġemma limiti tal-imġar. Fuq Facebook Daniel kiteb hekk: "Għallimtni ħafna u nista' ngħid li dejjem ipprovajt tagħmilni raġel aħjar, tajtni l-pariri biex nibża' għal saħħti. Ma nafx kif se nkompli din id-dinja biċċa nieqsa minni." Temm jgħid Daniel dwar is-sieħba tiegħu li sfortunatament ġiet ċertifikata mejta fuq il-post tal-inċident. Dwar il-każ il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia ordna li ssir inkjesta u ħadar bost esperti. Sadattant kiteb ukoll missier Daryl Aloisio, il-vittma fl-inċident ta' traffiku bil-mutur. Simon, missier Daryl, kiteb hekk: "Strieħ fisli mibni, ninsa bla kliem." It-tfajla ta' Daryl, Marija, iddiskrivietu bħala persuna li dejjem wara mħabba u rispett. Daryl Aloisio ta' 36 sena miet l-isptar ftit ħin biss wara li ddaħħal l-isptar Mater Dei meta xi raġuni tilef il-kontroll tal-mutur Yamaha FZ6 u ħabat ma' barrikati li hemm f'nofs it-triq biex jifirdu l-karreġġjanti ta' triq il-kosta. Din kienet it-tieni fatalità fl-istess triq f'temp 24 siegħa kif il-ħadd filgħodu mid-Ġulju Baldacchino.